fil-ewwel qari dal-għodu Alla wissa lill-poplu li issa ħajitlu fl-art imweda, l-art ta' Kanan, art tajba. Li bix-xogħol tagħhom ħajaqlaw xieklu ħajkollhom ħafna ġid. Però fiha nifisha l-oġġett fih tentazzjoni. Li inti meta tistana, meta inti b'xogħolok akkwistajt l-ikel u għandek ħafna ġid, illi l-qalb għajdu li intom titkabbar. Tajdu. Kemm intajjeb hu. Għalhekk Mosè wissihom minn qabel li qalbek ma tintefaħx, ma titkabbarx bħal bużieqa u tinsa l-mulej Alla tiegħek u tgħid f'qalbek ħilti u l-qawwa ta' idi tawni dawn il-ġid. Le, tinsiex il-mulej għajdilhom. Ftakar fil-mulej Alla tiegħek għax hu li jagħtik il-qawwa biex ikollok il-ġid. Meta kontu fid-deżertu ma kien hemm xejn tagħkom x'tieklu, tagħkom x'tixorbu, avolja ma kien hemm xejn. U issa tagħkom art tajba biex taħdmu u taqlaw x'tieklu. Ma ftakru li l-abilità li taħdem, is-saħħa biex taħdem u l-opportunità li għandek Alla tajjelek. Mela m'hemm l-ebda skop biex inti tiftaħar, imma hemm kull skop biex inti tirringrazzja lil Alla. U naħseb aħna nistgħu ngħidu l-istess. Aħna naħdmu min jaħdem bil-paga, min jaħdem mhux bil-paga, ma kollha naħdmu u naraw li konna l-affarijiet li għandna bżonn fid-dar u għandna x'nieklu, għandna x'nilbsu u għandna dar u għandna ħafna affarijiet oħra. Ejja ma naħsbux għal mument wieħed illi dak li għandna ġibni ħana bil-ħila tagħna, imma jerru nirrikonoxxu li huwa Alla li tagħna il-qawwa biex ikollna dan il-ġid kollu. U jekk dan huwa tajjeb u jgħod għal ġid materjali tagħna, kemm jgħod iktar għal ġid spiritwali li għandna, Mosè fakkarhom li fid-deżert tom il-manna li law ma laqas misrietom ma kienu jafu biha imma tom xieklu għal 40 sena poplu ta' eluf kbar ta' nies Alla jipprovdi fid-deżert l-ikel tagħhom ta' kuljum, il-manna mis-sema. U meta tħarsu lejn il-ħobs u l-imbit li se naqsmu bejnietna ifakkarkom f'xi ħaġa fil-manna li l-missier bat il-ħobs ħaj li nieżel mis-sema. Jekk inti salvat illum bis-saħħa ta' min? Jekk dnubietek huma maħfura bis-saħħa ta' min? Jekk inti għandek il-ħajja illum, il-ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' min? Jekk inti għandek it-tama tal-ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' min? Jekk inti Alla qed jgħinek biex il-vizzji ta' qabel tneħħihom u minflohom tibni virtujiet u tagħmel it-tajjeb u tħobb u tkun qaddis, nerġa' ngħidlek bis-saħħa ta' min. Tajl inti qed tgħid li m'għandi raġuni għalfejn niftaħar b'xejn. Le, naħseb missjajt il-punt kollu. Għandna biex niftaħru bih imma.